Il-Gvern jinsab f'konfużjoni biex jispjega l-proċedura li ntużat flotti tal-kuntratt tal-estensjoni ta' San Vincenz de Paul. Għalkemm il-Partit Laburista qed jagħti impressjoni differenti, l-Oppożizzjoni trid li l-Awditur Ġenerali jinvestiga jekk il-proċeduri li ntużaw kienu skont il-liġi. Waqt intervista fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija qal li l-Partit Nazzjonalista qed jitlob lill-Awditur Ġenerali jinvestiga l-kuntratt għall-estensjoni ta' 500 sodda f'San Vincenz f'ġieħi trasparenza biex jiċċara l-fatti dwar il-proċedura li ntużat għat-tmexxija ta' din l-estensjoni li għad trid tinbena. Kull min tkellem l-uffiċċju, id-Departiment tal-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Gvern, il-Ministeru tal-Anzjani, illi juħsib San Vincenz de Paul, il-Ministeru tal-Finanzi li juħsib it-Teżor illi irid iħallas minn flusna, mhux minn flusu, għal dan il-proġett, kulħadd jgħid xi ħaġa kontra l-oħra. U l-Partit Nazzjonalista irid illi l-Awditur Ġenerali jeżamina jekk il-proċess tal-loti ta' dan il-kuntratt segwix il-proċeduri fil-liġi. Adrien Delija qal li l-Oppożizzjoni ma tikkritikax lil kuntratturi jew lin negozjanti iżda se tibqa' tkun viġilanti fuq il-ħidma tal-Gvern u fejn ikun hemm itgerfix titlob lill-awtoritajiet jinvestigaw. Kompla li t-taħwit minnaħa tal-Gvern der ukoll fil-mod kif daħħal baġla l-avviż legali dwar tibdil fil-lif tal-ħaddiema. Dan sar mingħajr diskussjoni serja bejn rappreżentanti ta' min jaħdem u min ħaddem biex jitfasslu proposti konkreti u sostenibbli li wassal biex il-Gvern kellu jirtira l-avviż legali ftit jiem biss wara. Ix-xogħol tal-Oppożizzjoni mhux li jikkritika n-negozjant, anzi aħna lin-negozjanti rridu ngħinuh li l-businesses rridhom jikbru b'mod tajjeb, b'mod meqjus, b'mod ippjanat. Fit-tul irridu nħarsu, mhux mill-lum għal-għada, xogħolna hu illi nkunu seqer fuq il-Gvern. Xogħolna hu li naraw li l-Gvern qed jagħmel xogħlu tajjeb, xogħolna hu li nidru għan-nies. Dwar il-każijiet riċenti tal-immigrazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat l-immigranti se jibqgħu jiġu mill-Afrika lejn l-Ewropa. Qal li sfortunatament għad hemm nies li qed jitilfu ħajjithom fil-vjaġġ tagħhom fil-Mediterran. Muscat mhux jikkonvinċi biżżejjed l-Ewropa fil-waqt li jenfasizza l-ħtieġa li jkunu indirizzati l-problemi li l-immigrazzjoni qed toħloq f'lokalitajiet bħal Marsa. Adrien Delija qal li l-Gvern nesa lil Marsin u għalhekk l-Oppożizzjoni se tkun qed toffri soluzzjonijiet. Fid-diskors li għamel dal-għodu, Joseph Muscat għażel li jitkellem fuq il-bastiment, għażel li jitkellem fuq Salvini, għażel li jitkellem fuq is-sitwazzjoni internazzjonali, ma żilx li jitkellem fuq il-Marsa. Il-Partit Laburista l-Gvern nesa lil-Marsa, rema lil-Marsin. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jaqafgħu. Ħanitkellmu fuq il-Marsa, ħammorru ġewwa l-Marsa, ħanaraw x'soluzzjonijiet nistgħu nofru ħalli l-ġonna ma jibqgħux mimlijin bnies li jitlajjaw jorqdu mal-art u jagħmlu l-post għaljen għal-Maltin għal-Marsin li jgħixu hemmhekk. Adrien Delija kompla li l-Partit Nazzjonalista jrid li uliedna jkollhom ambjent sabiħ u nadif biex ma jibqgħux jimirdu bit-trabijiet u bid-duħan fejn ir-riżorsi naturali bħall-ilma, ir-riħ u x-xemx jintużaw b'mod ferm aktar effettiv għal ġenerazzjoni ta' enerġija aktar nadifa. Irridu naraw jekk it-tfal tagħna irridu x'narawhom tulajn mal-ħitan tas-siment jew jiġru ġal-ġonna u s-siġar. Irridu naraw jekk irridu il-pajjiżna, il-Labor irid pajjiż kosmopolitan, għala di, kosmopolitan. Inġifieri irid jibni iktar u iktar u iktar u iktar. Hekk qal il-Labor. Il-Labor irid ġungla tal-konkret fuq l-isbaħ gżira fil-Mediterran. Aħna l-pjan tagħna huwa li rridu Malta b'ambjent isbaħ, barja nadifa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera wkoll għal każ żvelat fil-medja li l-President tal-Venezuela Nicolas Maduro u persuni qrib tiegħu allegatament ħasslu 511 miljun euro f'pajjiżna. Dini konsegwenza li sfortunatament Malta qed issir attrajenti mhux għall-investituri serji iżda l dawk li jkunu jridu jagħmlu ħasil tal-flus. Tenna li din hija aħbar li tappan ir-reputazzjoni tas-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta u li l-ħarsin ta' reputazzjoni ta' dan is-settur mhix qed tittieħed bis-serjetà mill-Gvern. Dan meta issa ir-responsabbiltà diretta tal-Prim Ministru Joseph Muscat.